Merħba, Sinjuri, u grazzi tal-għatnedija tal-klip il-ġdid tiegħi tad-Demm u l-Laħam. Dan huwa klip li niktbu u fih 14 novella. Novella bil-Malti kollha, naturalment, temi differenti u l-programm tal-lejna kemm intom li qegħdin hawn kemm qed isegwina dirett minn daru ħajkun hemm il-ħabib tiegħi Dr. Norbert Buġejja li għamel l-analiżi letterarja tal-kontenut u wara li jitkellem dwar dak li għandu xi jgħid, Dr. Simon Ingwanes ħataqra siltiet minn xi novelli. Fuq l-iskrin mbagħad intom tkun tistgħu ssegwu meta jiena bi preżentazzjoni fuq l-iskrin nuri ritratti u xbijat li dawn il-lema biex nikteb dak li hemm miktub f'dan il-ktieb. Wara naturalment ikun hemm ħin għal mistoqsijiet u tweġibiet minn għandi mistoqsijiet tagħkom, ħajkun hawn mikrofon idur magħkom u wara ikolkom l-opportunità li tiksbu l-ktieb u għandna mbagħad fl-aħħar xarba xi tazzambit u xi ħaġa xi naqru fit-terrazzin isfel barra biex inkunu nistgħu nkunu f'atmosfera inqas restringenti milli tal-maska. Qed inħossna kollha isna ta' Zorro. Żiemel baqa'. Nintroduċi lil kollega tiegħi ħabib Dr. Norbert Buġejja biex jgħidilna x'impressjoni ħa meta jiena għaddejtlu l-manuskritt. Grazzi. Grazzi Steve. Nawguralek l-tnedija ta' klip. Eżis ħbib. L-14 novella miktuba minn Steve Borch u li sejrin taqraw dan il-ktieb jokkupaw spazju li mhux xejn faċli tiddefinih. L-ewwel dawn huma rakkonti miktuba minn awtur li s'issa konna drajna nistennew minn għandu xogħlijiet ta' riċerka li leħnu bla tidwir u b'tarif skiet u mlaħħam tajjeb il-ħajja u l-ġrajiet ta' Maltin li leħenhom kien destinat għal 1000 raġuni waħda li spiss jisfa' maħnuq fl-istorbju ta' ġrajiet akbar. L-avvenimenti u t-tiġrib ta' Maltin li jikteb dwarhom Borch imkejjen oħra jinexu għal avvenimenti li l-protagonisti sikta tagħhom fil-waqt li kienu parti kruċjali mit-tiswir tagħhom ma kellhom la kontroll fuqhom u lanqas fuq il-modi ta' kif se jiġu jew ma jiġux miftakra. Fil-volumi il-Maltin emilhom drawietom ġrajietom, Borch joħroġ għad-dawl il-ħna u avvenimenti li spiss aktarx lanqas konna biss konxi dwar l-istorja jew l-isfond tagħhom. Jew inkella ma kellhomx sa issa il-kundizzjonijiet xierqa biex jinstabu u jintqalu fil-komplessità sħiħa li biha iroddomna Borch. Iżda l-istejjer li se taqraw hawnhekk f'Tad-Demm u l-Laħam jersqu lejn xeħta narrattiva li fiha minkejja li nħass tista' tgħid il-ħin kollu fl-isfond dan l-arfin intimu tal-istorja tal-Maltin u l-arkivju vast tagħhom. Borch ma jħallix il-kelma f'fomm il-persuni li rrakkuntaw ġrajjithom bħalma jagħmel fil-volumi tal-Maltin. Minflok, hawn qed jafda dak li rid jgħid f'persona jew aħjar narratur li l-vuċi tiegħu hi ferm eqreb lejn it-tonalità u l-ħsieb tal-awtur innifsu. Dawn huma rakkonti li fihom ferm inqas medjazzjoni mill-atturi storiċi li Borch ir-riċerkatur s'issa tħaddet permezz tal-vuċijiet tagħhom. Hawnhekk Borch jagħtina sinċerità misnuna minnu u li tiegħu aktar diretta, informata iżda spiss ċinika u fuq kollox waħda li ma taħfirix. Il-leħen ta' dawn ir-rakkonti jgħix mingħajr beżati jew dubji li jxekkluh. Temperament aktarx qalil li kapaċi jsawwat l-atteġġjament u l-fehmiet ta' niesu daqskemm li jarafhom sew għax hu nnifsu jagħmel parti sħiħa minnhom u konxju ta' dan. Borch qed iwasslilna hawnhekk f'din l-ewwel ġabra ta' novelli tiegħu bitħaddim ta' Maltijani fil-lessiku daqskemm marsus bl-arfin politiku, topografiku, soċjali u etniku ta' Malta u ta' dawk li sawruha ħattewa jew bidlu t-tifsira tagħha matul iż-żmien. F'dawn ir-rakkonti jispikkaw elementi ta' ansjetà, makakkerija, ironija, traġedja u kommedja, ġustizzja poetika, kif ukoll vinjetti ta' konflitti bejn l-individwi u l-isfondi soċjali li ġejjin minnhom. Distinzjonijiet li Borch għaxxar f'dawn il-kitbiet b'mod mill-aktar skiet. F'dan is-sens fost l-oħrajn dawn huma stejjer soċjali.
Rakkonti li fihom ngħixu fost l-oħrajn l-avventura imqarba ta' żagħżugħ Malti impjegat biex jieħu ħsieb il-villaġġ turistiku ta' Zermatt fl-Iżvizzera fin-novella Il-ħarba Svizzera. L-istorja ta' vendetta li għandu xi rakkonta żagħżugħ ieħor, pereżempju, din id-darba inkarigat mill-ħarsien u tindif ta' pixxina f'lukanda fin-nofsinhar ta' Malta, fin-novella Le Charlie taqbis fil-pool. L-osservazzjoni soċjali ta' raġel waqt vjaġġ fuq tal-linja fin-novella Vera toġobni llum bakkart. Il-miżavventura ta' tifel qed iġordi xpatata tal-forn fin-novella L-konvoj tar-raħal. U l-ġustizzja li żewġ tiħbieb anzjani mill-belt li jgħixu l-bombardamenti tal-għadu fl-eqqel tat-tieni gwerra dinjija iwettqu fuq il-barbariżmu tal-preżent fl-istorja it-tfal tal-eroj. Fil-fema tiegħi forsi waħda mill-aktar rakkonti qawwija f'din il-ġabra. It-tfal tal-eroj hija fil-fema tiegħi dik l-istorja li, però dan huwa ġudizzju tiegħi mbagħad kull qarrija ħajamlu l-ġudizzju tagħhom, hija storja l-aktar tiżvela fil-firxa tematika l-karatterizzazzjoni u trama tagħha x'kien dak l-imbatt li seta' ressaq lil Borch lejn il-ġeneru tan-novella. Se ngħid għaliex naħseb li dan hu l-każ. L-ewwel parti tan-novella It-tfal tal-eroj hija ambjentata waqt il-ħbit mill-ajru tal-forzi Tedeschi fuq il-Belt Valletta fl-1941. Fija joħroġ ir-rakkont soċjali inċisiv li jagħtina stampa preċiża sew fl-ambjentazzjoni fid-dettall storiku li toffri. U fl-istess waqt xenarju affettiv taqsim il-qalb, Jonov's Belt imġarfa mill-bombi tal-għadu. Iżda bħal kamera tar-ritratti ta' tfajjel Ludovic li nikkwota rid isib mezz kif joħloq dija qawwija bil-mirja u l-lentijiet ħalli jagħmmex imqarbdot tal-Luftwaffe u għaw jissifaħ bl-ajruplan fuq il-belt. L-istess il-lenti ta' Borch tiffoka l-illa kritika tagħha fuq il-perċezzjoni storika li l-poplu li bombardjat għandu dwaru nnifsu. U fuq kollox, fuq kif din il-perċezzjoni jintirtet jew bliema modi iżżarmat. Fil-qalba tagħha, it-tfal tal-eroj tevoka il-kontrast jammex kif jikteb Borch bejn is-sem tal-Maltin fil-ġrajiet il-kbar ta' artom, l-assedju, t-tieni gwerra oħrajn, u l-faqar fl-arfien u l-imġiba distakkata mill-istorja li minna spiss jinftiem l-aġir tal-karattri fil-moment preżenti. Din ġrajja li fiha sens ta' vendetta u ta' ġustizzja storika daqskemm poetika li l-istrumenti tagħha ikunu l-anzjani Viku u Giuseppe. Dawn il-veterani fiex joħithom u wara li sopravivew il-gwerra, issa jsibu żvok u ċans ta' attenzjoni ġdida lejn l-istorja tagħhom li meta jiftaħ in-novella biha, Borch jaqbadha mill-periferiji tat-tifkira u jressaqha b'saħħa lejn iċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna. Dak li għaddew minnu dawn iż-żewġ tiħbieb xjuħ jitqiegħed f'kuntrast mar-rakkont tal-preżent. Dak ta' ġgaj ta' nies li jiltaqgħu biex jilagħbu l-imħatri fuq il-ġlied imdemmi tal-klieb, frokna mwarba taħt is-swar tal-belt. Dan il-post fih innifsu li f'moħħna jevoka żona spiss magħrufa bħala l-fossa taħt is-swar tal-majistral tal-belt, Borch jagħtihulna lura bħala subkonxju urban mill-aktar skur, wieħed li f'waqtiet tisma' fih leki tal-kitba ta' Alan Sillitoe, Mario Vargas Llosa, Sean O'Casey u Dewey ieħor li tinħass il-marka tiegħu fuq il-proża ta' Borch. B'ton kalkolat, kważi f'sinkronija mal-kesħa indifferenti ta' xenarju distopiku fuq ix-xfar tal-belt, in-narratur jagħtina deskrizzjoni ta' x'ġara wara l-intemmeġ ġlieda partikolari tal-klieb. Nikkwota l-Borch. Is-sit it-tellif ġab il-van fil-qrib u minnu niżżel tank tal-45 battal. Żewġ tirġiel abbew il-kelb il-mejjed ġo l-iżgħar u rmewh ġo t-tank, sakemm ieħor tefa' ċaruta mxarba bil-petrolju u waqt li kompla jferra l-likwidu taħ in-nar. Dan kollu f'temp ta' ftit minuti. Lesta l-biċċa f'ċittà umiljatissima. Hawn l-istess inħawi fejn xteret id-demm. Sewa sew fejn dragut u eluf ta' torok ċarċru demmhom jitqabdu mal-Maltin u l-kavallieri mijiet ta' snin qabel. U fejn ftit snin qabel il-blat kien imdawwar b'ħadit imxewwek tal-militar biex ħadd ma jittanta jinżel l-art. Imma l daw il-bejjem libsin ta' nies dawn il-fatti storiċi ma fissru xejn. Din is-silta fakritni propju f'dak li kiteb il-filosfu Taljan Massimo Cacciari fil-ktib tiegħu La Città, fejn jargumenta li ħanaqra bit-Taljan la città è sottoposta a domande contraddittorie.
Voler superare tale contraddittorietà è cattiva utopia. Occorre darle forma. La città è il perenne esperimento per dare forma alla contraddizione. Kaċċari ressa quddiem aspett importanti ta' minn xiex mamul da' sens ta' kontradizzjoni li sawar il-belt fis-sens wiesa klassiku forsi tagħha, jiġifieri dik tal-belt stat jew anke l-belt nazzjon. X'irridu aħna llum jistaqsi Kaċċari? Irridu spazju li fih kull forma ta' ostaklu għal moviment għall-iskambju għaċċaqli universali titnaqqas kemm jista' jkun? Irridu spazju li fih jikbru mkejjen ta' komunikazzjoni, imkejjen għammiela bis-simbolizmu u l-arfin ta' minn aħna minn fejn ġejjin u fejn sejrin. U allura dejr ta' inkontru uman attiv u intelligenti, jew rridu belt magna, belt effikaċi, jew inkella naspiraw lej belt ġuf, spazju akkoljenti u dħuli li mhux biss jilqana fih danu iżda li fih narfu lil nfusna bħala komunità attiva. Kaċċari finalment jersaq lej is-sintesi li l-iktar imkien mimli bil-potenzjal huwa dak tal-kontradizzjoni nfisha. Il-kontradizzjoni li fija u maqbut il-qar istoriku tal-belt. Dak bejn l-etnija aktar komda tal-polites ellenika u ċ-ċittadinanza usa li tospita fija ċivitas romana kif jiddistingwihom Kaċċari. Bejn il-funzjonalità li sservi u l-ħila kulturali tad-domanda li tajjex propju bl-esri tagħha nfisha. Il-belt Valletta li jagħtina Borġ f'din l-istorja ewlenija hija kif jixet il-passaġġ aktar il fuq waħda mirfuda bejn it-tifsira tal-umilissima Civitas Valletta li taw lill-belt il-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan meta waqfuha u l-atrofija biżarra tagħha lejn iċ-ċittà umiljatissima li qed jinvoka Borġ fl-istorja. Din tal-aħħar, il-belt umiljata u mniżla, tfittx qudiemna bħala laqam ġdid, rikostruzzjoni tal-belt li tixraq għal mod kif il-ġlieda tal-klieb fl-imwarrab taħt is-swar tispjega l-barbarizmu lejbien tal-kuxjenza storika li jikkaratterizza lil Malta tas-seklu l-ġdid. Iżda daqskemm maqbuda fl-iskizofrenija tal-mument preżenti li jsemmi Kaċċari, il-belt umiljatissima ta' Borġ daqstant tindirizza wkoll domanda kbira oħra li Kaċċari stess jagħmel fuq il-paradoss li spiss nqabdu fih aħna u nitkellmu dwar il-kuxjenza storika. X'qed nitolbu aħna mill-belt, jistaqsi Kaċċari. Forsi aktar milli nikkummentaw fuq il-belt stat, ikun aħjar l-ewwel nifhmu kif se naqbdu nabitawh, kif se ngħixuh, bliema mod għandna ngħixu fih, kif se nħadmu allura dik li Kaċċari jsejħilha la modalità d'abitare. U din id-domanda li tmiss qrib ħafna mar-rabta li tinħass f'dawn in-novelli kontinwament. Bejniethom u l-qari tan-nazzjon Malti nnifsu. X'qed jitolbu min-nazzjon dawn ir-rakkonti? U mill-kunsens li supposti sostnieh. U bliema mod qegħdin jażlu li jabitawh in-nazzjon. Hawnhekk ma rridx inqiegħed risposti f'homkom, iżda tfisser ħafna risposta li tani Steve meta f'diskorsata miegħu staqsejtu għal ħsibijiet tiegħu dwar il-Malta li jpinġi f'dawn l-istejjer. U hawn Borġ stqarli li mhuwiex interessat fil-bnadar jew fl-emblemi iżda fl-art innifisha. Ħarsa eqreb lejn dawn l-istejjer turina l-intensità u r-rikkezza li biha Borġ ifittex li jabita l-Malta bħala art, fit-tifsijiet immedjati u oħrajn aktar sottili tagħha. Qed ngħid ifittex għax in-narratur ta' Borġ dawn l-istejjer m'għandux kwiet. Dawn huma stejjer imqanqla minn ansjetà li ma teħdiex tfittex fl-art u fl-istħajjil Malti forom ta' ġid u ta' erf li mhumiex derivati mill-bnadar, anzi jelbu l-velu tal-emblemi biex jittantaw jiltaqgħu ma' ejjun ta' siwi oħra. Spiss f'dawn l-istejjer toħroġ il-psikoloġija deskritta beku kważi Dickensjan tal-Maltin li jfesssu stereotipi dwar popli oħra iżda l-imbagħad jitfanzu jew jiddejqu meta titressaq quddiem imneħħirhom stess il-mera ta' dak li jaraw fihom persuni minn bnadi oħra. Dan il-motiv spekulari biex ngħidu hekk huwa kurrent li jinħass f'dawn l-istejjer anke jekk mhux dejjem mod ippuntat jew dirett. F'waqtiet oħra d-deskrizzjoni ta' Borġ tibni rabta mal-art b'mod litterali, bl-arfin intimu tagħha tat-topografija, l-karatteristiċi rurali, daqskemm dawk ta' żoni abitati. Fin-novella li Charlie taqbis fil-pool, Borġ jikteb hekk. Ix-xemx Maltija titla' sikta u kwieta minn ġol baħar wara Dellimara u tieħu dawk is-7 minuti biex tinqata' mill-ilma. Hekk tara. Imbagħad, appuntu, l-ewwel pixxina li tibda tilaq fil-Gżejjer Maltin hija din.
Dan hu mod ieħor ta' kif Borg ifittex li jabita l-art u jifhem il-medda ta' tifsir tagħha. Hawnhekk pereżempju il-lokazzjoni, il-post fiżiku jew ġeografiku ta' Whittle jinftiem mill-ġdid billi jitkejjel skont il-mixja elementali tax-xemx. Tant li l-fatt li l-pixxina tal-lukanda il-ewwel waħda fil-Gżejjer Maltin li tilħaq għax-xemx donnu jibqa' stampat f'moħħna bħala parti importanti mill-identità fiżika ta' Whittle. It-tifsira tal-art fl-immaġinarju ta' Borg tinqara allura b'mod fiżiku jew litterali iżda tespandi wkoll bħal belt mobbli li tiċċaqlaq ta' kaċċari biex tinfluwenza l-mod ta' kif il-Maltin ħarsu lejhom infushom u jivvalutaw irwieħhom fil-konfront ta' ġnus oħra. Id-dialettika tal-art f'Borg titwielet minn animu, minn wisa u minn kuxjenza li huma fl-istess waqt reġjonali daqskemm lokali. Borg joħloq karattri Maltin li f'mossa li naħseb għad iridu naraw aktar minna l-qoddim fil-proża ta' Malta, il-ġrajiet tagħhom jiżvolġu f'ambiti lil mixtut Maltin. B'dan il-mod ukoll, Borg sikwiti xħed dawl dwar kif il-Maltin jifhmu jħarsu lejhom infushom u kif din l-autoperċezzjoni tinbidel minn żmien għal żmien. F'dawn l-istejjer, Borg ipoġġi l-karattri tiegħu tul firxa ġeografika sħiħa li tvarja minn pajjiżi Arab sa dawk fil-punent in-nofsinhar tal-Ewropa u s-sentiment ġeografiku bejjin li juża spiss jirrifletti ruħu fil-fejmiet u l-espressjoni tal-karattri infushom. In-narratur Folejl ta' Skiet, pereżempju, novella oħra, fil-waqt li aspira li jkollu nikwota dawk il-5 kmamar lejn Alaro, Finċa Żejra u qasam ta' 30 tomna art, fejn biż-żmien indawar il-ħitan bis-siġar taż-żebbuġ u fuq ġewwa nimlija siġar tal-larinġ, tal-berquq, tal-lews, fl-istess waqt jilmenta dwar nikwota d-demokrazija stil Mediterranju li taf tkun dajfa mal-aħrax u ħarxa mad-dajjef. F'dawn l-istejjer, id-dettall fid-deskrizzjoni tal-lokal li jagħtina Borg, il-kuxjenza soċjopolitika tan-narratur tiegħu, spiss jinstabu immaljati ma' xulxin u mit-tensjoni ta' bejniethom Borg jislet id-dinamiżmu tal-ġrajja nfisha. Biex nibda nagħlaq, dawn in-novelli jirnexxilhom iqalbu fil-kuxjenza daqskemm fil-burdata tagħna. U dan mhux l-inqas permezz tal-vuċi narrattiva li jraw hemm Borg. L-ilħna li jirrakkontaw dawn l-istejjer fihom dimensjoni li fiħdana timbena kontinwament relazzjoni bejn l-ilsien Malti u t-territorju li jkun qed jitħaddem fih dak il-ħin. Forsi nistgħu ngħidu li dak l-ilsien ta' art li huwa Malta fil-proża ta' Borg isir il-sien art, vuċi li fiha dimensjoni ta' spazju, leħen li jimmedja bejn il-fatt konkret tal-imoddi u l-isforz tal-immaġinarju li Borg spiss jinqeda bih sabiex jindokra l-ġejjieni innifsu tal-memorja. Fil-vuċi li jagħtina Borg, ir-realtà storika u l-kondizzjoni materjali u soċjali jikkoabitaw max-xejriet espressivi mal-burdati u man-nixxija ta' ħsieb kwotidjan li jgħaddi minnu n-narratur. Din vuċi li kapaċi titlissen minn dawk l-inħawi fejn l-istoriċità, il-memorja u l-immaġinarju jinteraġixxu u jidħlu fuq xulxin. Il-vuċi f'dawn l-istejjer tispikka fil-mod kif tilab bejn iċ-ċiniku, l-umoristiku, l-kliem vulgari, id-deskrizzjoni soċjali ma taħfiriex is-sens ta' ġustizzja u drabi vendetta poetika u mhux l-inqas ir-rabja tan-narratur għal dak il-fenomenu kulturali li jinkixef mill-frażi is-sit tellif li Borg juża fit-tfal tal-eroj. Is-sit tellif fil-kitba ta' Borg jinftiem bħala dak li jgħix il-possess ta' artu stess, jew b'xi għamla ta' inferjorità kolonjali, jew inkella b'nuqqas barbaru ta' għarfien dwar in-nazzjon li tiegħu sit, tal-ilsien li jitkellem, tal-kapital kulturali u uman għani li jgħix fih u jagħmel parti minnu. It-tħaddim tal-ilsien Malti. Ir-reġistru lessikali fil-proża ta' Borg jaħdmu għalhekk f'sinerġija mal-ansjetajiet, mal-korla, l-irreverenza, is-sarkażmu, l-ironiji li tiċċaqlaq bejniethom il-vuċi nfisha. F'dawn l-istejjer, Borg żgur li mhux qed ifittex li jkun politikament korrett, anzi jara fil-prattika n-nifisha tal-korrettezza forma ta' tagħwiġ tar-realtà empirika li tagħti l-ħafna inkonsistenzi li jsawru l-imġiba tal-bniedem. It-tleħħin tal-idjoma soċjali, politika tal-Gżejjer Maltin, kif ukoll il-mod kif l-awtur iħares lejn u jifhem lill-artu, isibu l-valur tagħhom fil-komunikat dirett f'dawn l-istejjer, f'diskorsi, fid-dialogi li jiżvolġu fit-taqbida kontinwa tat-toroq, tal-ibliet, tal-koinċidenzi, tal-kwestjonijiet li ngħixu ta' kuljum. Huma stejjer
li fil-karattri tagħhom jinħass il-motiv ta' sopravivenza ta' gżira nieqsa mir-riżorsi naturali u l-isforzi ta' niesa biex jelbu l-isfidi ta' gżira fil-periferija Ewropea li Borg tgħallem dwarhom sew minn snin twal ta' riċerka arkivjali etnografika kulturali. Dan il-ktieb jimmarka wkoll il-bidu ta' vuċi kreattiva ġdida għall-letteratura tagħna. Vuċi li waslet hawn wara vjaġġi twal minn imkejjen oħra ta' għarfien. U forsi għalhekk ukoll huma stejjer li fihom timbru vokali, tonalità u lewn stilistiku li hu kollu kemm hu tagħhom. Grazzi u awguri Steve. Mela nirringrazzja lil ħabib tiegħi, lil Norbert, Dr. Norbert Buġejja. U issa jmiss lil ħabiba tiegħi li dejjem inti taqra s-siltiet mill-kotba tiegħi, jekk Alla jrid issa ngħaddieha konna ieħor. Ħataqra siltiet minn 5 novelli mill-14 u aħna nkunu nistgħu nsegwu wkoll stil waħda biex tagħti impressjoni tal-kontenut li ħataqra. Fidejk jekk jogħġbok. Ġerry kellu l-mappa tal-Iżvizzera miftuħa qudiemu, alla volja konna sew fejn sejrin. Badna le 62, u wara li qibna fuq l-autoroute de Rhône mala qbiżna Sion, il-kapitali ta' Valais, u komplejna fi triqitna lejn Franza. B'xorti tajba dal-waqt konna se naqsmu l-frontiera, imma hekk kif għaddejna minn Martigny naraw van mimli pulizija. Wieħed minnhom wieqaf barra fit-triq bata fuq u minħabba x-xita, għamlilna sinjal bit-torċa biex nidħlu fil-ġenb u nieqfu. Qalbi għamlet tikk. Possibbli li diġà qegħdin ifittxuna. Waqqaft il-karozza. X'inqala Sinjur? Staqsejt bil-pulit lil tat-torċa b'wiċċ innoċenti tabbati. Għandek wieħed mill-fanali naqra la ġemba. Ħarist lejh. Ma rajt xejn ħażin, imma qdimt il-sini. Kull ma kellu forsi pulzier il-barra, suppost jgħaddi. Mela inħal ftit, Senjur. Ta' fint tad-doli kif inhuma, se nirranġaħdalu du stess. Fej sejrin? Sejrin Lyon, gdibtlu. Polizija ħares li l-pjanġi Franċiżi ma rikellem lil sieħbu fil-van appik biex jivverifikaw id-dettalji tiegħi fuq it-two-way radio. Daqshekk l-istorja. Wara ftit ġieli jittieqa u b'mod mill-aktar ġentili għalli. Mexxi Monsieur. Dak il-fanal hu ħsiebu, suq bil-mod. Daqs nofsija wara wasalna mal-frontiera, fuq rasna perpret l-aħħar bandiera Svizzera, simbolu tan-newtralità u paċi. Faċċata tagħha l-ewwel trikolore Franċiża, simbolu tar-rivoluzzjoni u l-qtuħ tal-irjus. Naturalment dejjem fisem is-sewwa. Ta' dwana daħal rasu fit-tieqa. Ġerry u jien ħriġnilu l-passaporti, ħares lejhom u wara ftit għaddihomna. Imbagħad ħares lej il-kelb. U l-kelb. Le Charlie, taqbisx fil-pool. Kulħadd tella minn ġol ilma, l-umbrella kollha miġburin u għad baqa' xi 4 turisti laqtu li jistgħu mix-xemx bħal qishom jasru l-aħħar raġġi ta' sħana qabel ma jmorru lura fit-temm griż imdardar tal-Ewropa ta' fuq. Dawart il-pixxina bil-ħabel imserra fuq l-asti tal-injam. Rajt li 3 tabelli mid-dawra jaqraw Swimming pool closed due to acid and chlorine. Aħna konna nemmnu li l-aqwa żewġ qabbieża fuq dawk il-gżejjer kienu narridu l-pele miż-żejtun u ċisju l-iskoċċ minn Bormla. Dawk kellhom il-ħila li jaqbżu qishom gambli mis-sis tal-irdum tal-kalanka tat-tumbrell
billi anki jitawġu ganċ fl-arja jagħmlu gabirjola u jinżlu dritti pinna ġol ilma bħal dawk ta' Kapulko. Xejn inqas minn dawk tal-Olimpjadi, anzi aqwa, għax barra l-qabża ridu wkoll jiskapulaw il-blat. Inkella isiru pulpetta. Mbagħad reggja materna. Mela l-istil mażul jittieħed bħala stqarrija tal-karattru tal-qabbies, l-umiltà tiegħu u li juża l-fiżjonomija tiegħu bħala arti. Hekk kif għamlu l-Griegi ta' żmien klassiku u murija fl-affresk magħruf tal-qabbies ta' Paestum. Issa dal-montun li kellu jiġri qudiemi ma kellu xejn klassiku dwaru. Anzi, minflok għażel il-qabża bomba. Dik li tiftijem li hija tassew mingħajr stil u grazzja u li għandha skop wieħed biss. Dik li l-qabbies itajjar ilma kemm jiflaħ u ixarrab lil kemm jista' nies bħala dannu kollaterali. Le Charlie, taqbisx fil-pool waqaftu. Għadni qiegħed narah ġej qisu l-bieraħ. Telaq jiġri bis-sonza timmolla u hekk kif tassalt minn tar fil-pixxina bħal biex jigglorifika l-isfida tiegħu għar-regolamenti għajjad bleħenoli. Għala l-koċli. Insomma, għal xi ħaġa oħra, ma rrid inkun polit. It-tfal tal-eroj, 1941. Tal-air raid precautions li magħhom inkiteb ukoll Valent jaslu fuq il-post tal-binjiet imġarfin biex jaqalaw lil-midrubin jew isibu l-iġsma bla ħajja. Fost dawk ta' miegħu hemm Spiru. Is-swaba kollha misluħin u dwifer imtajrin kaġun tal-ħeffa li jaqalaw u jħarku l-ġebel. Taf tfisser ħajja jew mewt. Mara b'xara bajdani miksija trab isa vopa bitqiq, għajnejha mitfijin, idejha merħijin u bid-dem ħireġ minn widnejha, tidher wieqfa timxi fit-triq fejn sejra ma tafx. Qegħdin jidhru żewġ pari saqaj miksijin bit-terrapin u l-irġiel jibdew iħaffu jqandlu bla dewmien aktar iġsma bla ħajja. Il-Belt Valletta mreda bil-bombi u aktar mimlija bil-ħerba tal-bini milli bda wieqaf. Viku Ġużej iduru mat-toroq kwadri tagħha bil-wada pullenti fil-but, jaraw straġi wara l-oħra li jibqgħu ittimbrati ġo moħħhom għal omorhom. In-nies imbikma, imma dmuħ, nixef u ma fadalx aktar xi joħroġ. Raw lil kulħadd is-summat madwar it-teatru mġarraf mill-Ġermaniżi bħal qisu l-belt issa saret tassew il-tima. Ftakru, meta tnej li huma nġibdu biżbuħija ta' għajnej s-sopran Gianna Pederzini fuq il-kartelluni mwaħlin quddiem it-teatru. Din il-belt ta' palazzi, ta' ġonna, ta' knejjes u ta' swar hija tagħhom, demmhom u l-ħamhom. Kemm iħobbuha u kburin biha, ċitta umilissima. Isisa, ħaffu dak il-pass. Għalulhom is-soldati xemmarru jittawlu. Il-preżent. Raw ukoll lil Prisilla tad-Debba li meta jilabu t-Taljani toħorġilhom il-bandiera fil-gallerija minn xura ħdej ir-riċipetti enormi u li tsetta taħt vjola r-rakmati tagħha. U tagħmel l-infilodu ġenġel it-triq id-doq il-Fratelli d'Italja bħalli kieku Goffredo Mameli li kiteb l-innu traba l-Belt Valletta u mhux Ġenwa. Jaħħa malla, l-aktar li tajjat meta ddoq dik id-diska ta' Mażini bil-vaffankulo tistħajjilha Pavarotti. Insiet Prisilla li kienu l-istess Taljani li minn ajruplan Sparviero SMS 79 difnu lil-nannuha French, skarpan li kellu toqba ta' ħanut mal-fossa taħt it-terrapin
wara bombardament ieħor. L-imġiba taż-żgħażagħ tal-lum qatt ma fehmuha. Il-konvoj tar-raħal. Fuq il-għajn forn wieħed bissaw, mhux bħal ħal-qormi li ma' kull 4 passi taħbat ma' wieħed. Dan huwa ta' Karmnu Katarin tal-forn. Għandhom il-forn kantuniera l-bot mid-dar tagħna qisu daqs 5 minuti mixi. Iżda dawn huma 5 minuti ta' sogru kbira l-ħajti. Tgħidli kif? Biex nasal, irrid ngħaddi minn quddiem id-djar ta' xi 4 ħbieb tiegħi li jagħmlu milli jistgħu biex jittantawni u jġibuni f'xi xorta ta' saram. Ma trid xejn biex imattru saqajhom jew iferxu l-boċċi fuq il-bankina u jitfawni għal-wiċċi. Ħalli wara, jarawni niġi mbiċċer minn ommi u niżvina fuq it-tarġa ta' barra. Hemm min minnhom stess li ħaxix kanatura bid-dix tal-ikel u spiċċa dabbar aktar minn tumakka. Mhux li huma l-kol mill-ħelwin. Hemm wieħed li labli daqqa ta' kanna tal-ilma tal-ħadid fuq il-qorrija u ddubajt 4 punti bl-ħsieb. U dan għaliex ma rittux jilab miegħi. Minħabba li kellu ħabta jobrom lil karozzi tal-lob ġol flok tas-suf tiegħu. Ieħor moħħu biex jaqbad la safar tal-bejt, jollihom ġobot tal-landa u jtihom tir bis-senter tat-tappijiet. Gosti perversi. U ieħor li żgur ma nsemmix ismu għax joqtolni. Magħruf li darba u dan il-fatt naħilfu għaliex rajtu bajnejja gidem ras ġurdin tal-imramma u bħala prova ta' kemm huwa stonkus u rejna sninu. B'demm il-ġurdin imċallas mal-ħanek. Jaq, tajċ kemm qazziżni u dom ħafna ġranet noħlom bih. Żgur mhux tal-qata tiegħi. Kif trini nagħmilha ma' daw ix-xjaten meta moħħi biex naqra fuq ħak il-berifin u jekk il-bandira ta' Zambja għandix ajkla dik tal-Arġentina iġ bix-xemx u kemm il-tunnellata tamar il-Ġordani sifer fis-sena tkun qalbek perżuta u jodduk baħna. Assoluzzjoni. Il-banda dejdwana tal-belt ma baqgħetx tinstem aktar. Kif ħriġna minn bejn id-dirajn tal-port il-kbir u l-vapur Taljan dar ftit man-naħa ta' Rikkażli, l-anġa tal-bdod bitidbiet minna. Rajt raġel bil-qasba qed jistat minn fuq il-blat. Niftakar li dak l-aħħar bniedem li rajt f'Malta. U bejni u bejn ruħi qed dak ir-raġel aħjar minni. Qed jistatal u jaf x'jista' jaqbad, xi burqax, forsi qarusa nkella skorfna jew sparlu, mhux billi jgħidu li dak li hemm fil-baħar mhux tiegħek, minn hawn u minn hemm, waħda minnhom se jaqbad żgur. Mhux bħali, se naqsam id-dinja. Għandi 5 ġimgħat fuq dal-vapur u meta se nasal l-Awstralja la naf fejn se naħdem, x'saqaf se jkolli fuq rasi u x'se jsir minn ħajti. Irrid nibda kollox mill-ġdid. Fil-pront naraħ, itella xlif bħuta titawweġ fit-tarf tiegħu. Bqajt inħares lejh sakemm tbedna sew. Santirmu beda jiċkien. Baqgħet xi ftit it-turretta tal-palazz u wara ftit Malta ma deritx aktar. L-ewwel dema li misset ma' ħaddejja ħasditni. Ma stennejtiex għall-lavorja għajnejja dbikmu. Ommi, ħallitna sentej wara li mort l-Awstralja. Irċevejt telegramma li metet ħabta u sabta, ma ġejtx għall-funeral. L-aħħar li niftakara meta bisitni fuq ġbini u għanqitni magħha fil-kċina qabel ma qalt li tila fuq tistrieħ għax għajjena. U bleħen miksur qalt li tinsiex ibni. Anki jekk mhux se tarani, jiena xorta ommok nibqa'. Moħħok hemm u oqgħod bil-għaqal u Alla iżomm idejh fuqek. Dik l-aħħar darba li rajta.
Mela, grazzi ħafna Simon ta' dawk is-siltiet li qrajt. Kif tafu anki il-vina tagħhom it-tematika hija xi parti traġika, xi parti tkun umoristika, kollha għandhom ċertu sens ta' stqarrija ta' retrospezzjoni. Ħanaraw qabel xejn nixtieq ngħid grazzi lil Klabb Kotba Maltin. Kull kittib isib id-dar tiegħu nista' ngħidu u il-rispett u l-ħeġġa li insib mand Klabb Kotba Maltin kull darba li ngħaddilhom manuskritt iqgħu li qalbi biex nibqa' nikteb. Fil-fatt kelli kif tafu diversi kotba ma' Klabb Kotba Maltin, dan huwa l-ħames wieħed, qegħdit jgħid 3 kotba oħra ma' djar oħra. Kelli ktib ta' Paulo Coelho maqlub għal-Malti. Ktib ta' Paulo Coelho huwa l-iktar ktib wara l-Bibja maqlub fil-sna fid-dinja. Il-ktib il-moħba ta' Trezza Zoppardi li kien ġie nominat għal Booker Prize fl-Ingilterra. Trezza ma tiktibx ma tafx bil-Malti għax hija minn Tiger Bay, minn Cardiff, f'Wales. U naturalment l-iktar li jafun in-nies għal l-ewwel żewġ volumi ta' triloġija il-Maltin li kif tafu l-ewwel wieħed kien finalista tal-Premju Nazzjonali u t-tieni wieħed kien ir-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali bħala ktib ta' riċerka dwar Malta. Bħalissa qed nikteb it-tielet volum u ktibt 87,000 viċin id-90,000 insomma, u nittamaw li s-sena d-dieħla ningħaqdu biex nagħlaq it-triloġija dwar il-poplu Malti. Naturalment dawn l-14 novella ħassibu sfond li juru mill-li ma naħa ta' Malta jiena, fil-fatt 5 minnhom imissu ma' Whittle li fih popolazzjoni llum daqs Għawdex u ovvjament kont gburi li ħadd il-Premju Nazzjonali f'Raħal Twelidi. Aħna familja antika ħafna minn Whittle u tiegħu inna malhom 120 sena minn dak hemm 50 ruħ f'Whittle. Allura għandna fil-Whittle anke minn tfuliti Raħal li llum sar belt. Il-novelli, naturalment kif qal Norbert, jiena kelli vantaġġ li kont is-Segretarju tal-Arkivi Nazzjonali tal-Aqda Ħbieb, Segretarju ta' Wirt Artna, kif ukoll attiv ħafna ma' Fondazzjoni Natura. U allura il-Gżejjer Maltin nafhom mhux ħażin, jiġifieri naf dak l-għarfien jgħinni biex il-kitba li noħroġ noħroġha b'ċertu dettall. Fil-fatt l-ewwel novella toħodna f'post li niskanta jien kif sallum hawn ħafna Maltin li laqqas jafu li jeżisti. Din hija r-ramla tal-Imġiebaħ, grazzi li m'hemmx tabelli għaliex kieku min jaf kif iġibuha. U l-istorja li tiżvolġi fl-Imġiebaħ turina li anki f'post tranquill fejn inti tista' taħseb li tista' toqgħod għall-kwiet ukoll issib min jiksirlek għajnek. Din hija xi ħaġa li nsiba ħafna f'Malta jien li tal-Italjan di sifirt ħafna pajjiżi, xi 40 pajjiż. Fl-Ewropa naf li intom xi wħud minnkom jgħixu barra mort iktar minn 200 belt Ewropea u allura dejjem ikolli l-paraguni bejn Malta u dik il-belt li nkun qiegħed fiha. Il-ħarba Svizzera hija metaforika wkoll, għandek tista' taqra fuq livell ta' rakkont fuq l-ewwel livell, però mbagħad fiha s-simboliżmu, pereżempju l-Matterhorn li rat silta minna Simon, apparti li muntanja li vera teżisti u li suppost li f'Żermatt ma jidħlux karozzi bil-fuel, bid-diesel jew bil-petrol minħabba tniġġis u ma tistax tara, u allura tagħti l-element ta' trasparenza, imma fl-istess ħin it-titlu huwa l-ħarba Svizzera. Għax dan il-pajjiż li l-muntanja li hija tfisser tissimbolizza l-istituzzjoni huwa l-istess pajjiż li għandu il-banek segreta fejn id-dittaturi Afrikani kienu jaħbu u jreknu l-flus li għalaw minn fuq nieshom. U għall-avventura tagħna dik ir-rotta minn Zermatt, dak ir-rakkont li semmat, fil-fatt l-ispjega tiegħi hija korretta kieku intom tagħmluha bil-karozza ħataraw l-istess postijiet li nsemmi fir-rakkont. Hemm mbagħad il-paralleliżmu tal-muntanja tal-Matterhorn
għalfejn jispiċċa l-vjaġġ għal dan iż-żagħżugħ Malti u sieħbu minn New Zealand li hija Franza. U dan imur Badajoz li għalih huwa fart Mediterranja, kultura iktar viċina tiegħu, u wkoll li fittex il-ken taħt l-oljiet Portugiżi minn Badajoz jaf li qiegħda mal-frontiera tal-Portugal viċin il-belt tal-UNESCO ta' Évora li hija din hija t-triq u taraw ukoll is-simboliżmu tad-doli, tgħidu x'għandu x'jaqsam. Jiena l-iktar pajjiż li nħobb barrani huwa Franza. Nista' kważi mmur kull sena, mmur reġjuni differenti u dejjem nissorprendi ruħi bl-ispirtu Franċiż li sfortunatament minħabba li konna kolonja Ingliża fuq Franza li huma l-għadu tradizzjonali tal-Ingliżi nafu ftit ħafna. Is-Citroën għalija mhijiex biss karozza, hija simbolu tal-joie de vivre Franċiż. Fil-fatt huwa simbolu importanti, ftit min nies jafu li din il-karozza bdiet tiġi ddiżinjata fis-snin 30. Taraw il-crank fuq quddiem, meta nvadew in-Nażisti Franċiżi il-prototype ħbewwa fin-naħat isfel biex ma jeħduwix il-Ġermaniżi li kellhom il-Volkswagen ta' Adolf Hitler. U interessanti li din tidħol fin-novella dad-dettalji Franċiżi tant għandhom dak l-ispirtu li bil-forsi timmur leħ li meta kienu qegħdin jagħmlu riċerka fil-laboratorju ridu li l-karozza tkun tajba biex iġġor il-ħalib, imma min għandu karozza llum mhux qed nagħmilhom reklam imma realtà, is-suspension hija tajba għaliex kienu jagħmlu l-kartun tal-bajt fuq xuxin u jekk ma jinkisirx il-bajt tfisser li suspension huwa tajjeb. Dik hija żbuħija hija ikona ikonika fil-letteratura Franċiża anki fil-filmografija Franċiża. U jiena da xarilu kont rajt waħda tipika li tissemma fil-rakkont u s-sit kien ġentlom biżżejjed biex ħallini nara u ħallija miftuħa għalija. Évora ovvjament hija belt fejn il-karattru tagħna imur ukoll. U lejl ta' skied ittrasportajt l-istorja f'Majorka. Fil-fatt dawn ir-rakkonti jieħdu karattri Maltin, pereżempju fl-Arabja Sawdija, biex naraw il-kuntest tal-Maltin kif iġibu ruhom fis-sfond kultura totalment differenti. Imma f'olejl ta' skiet il-karattri huma kollha Spanjoli u dirit nagħmilha biex nuri li wara kollox il-letteratura anke bil-Malti ma tistax tkun ristretta għal dawn il-ftit kilometri u nieħu spunt minn ħabib tiegħi il-professur Adrian Grima f'żewġ kitbiet li jagħmel, waħda minnhom fil-kitba tiegħu meta għamel riflessjoni dwar il-kitba ta' Daniel Massa u anki ta' José Bonnici ta' qabel il-gwerra lejn ix-xefa u mbagħad anki kiteb fi ktieb ieħor riflessjoni ta' Oliver Frigieri dwar kif jara il-Mediterran, l-Euro Mediterran u dan huwa kif narah jien fil-kitba tiegħi. Jiena forsi midem mhux komuni, imma pereżempju dal-aħħar kont Sardinja u fil-parti ta' Sardinja bdejt nimmaġina li hija art Maltija. U x'nagħmel li kieku tkun bin-nies li forsi li jkunu madwari x'jagħmlu biha, kif jużawha, l-kmamar li jużaw, ir-raba kif jaħdmuha. U din tgħidu li kif, għax fil-parti li kont kienet depopolata sa ftit ilu ħabba l-malarja. Ġifieri dawn huma sejbiet ġodda tal-Mediterran ta' madwarna li ħafna drabi ma nkunux nafu ċertu realtajiet li kull ma naraw huwa mappa biss. Dan f'Majorka ovvjament il-narratur tagħna kull ma jrid u din hija ċertu ironija hija finka b'ħames tikmamar ġo Alaro. Huwa veduti li għalihom huma komuni imma għalina imxenqin ħafna għalihom u daw joħorġu fir-rakkonti tagħna li mbagħad toħroġ ukoll l-element ta' jiena l-linja ewlenija tal-ħsieb tiegħi ir-rabja li semma ħabib tiegħi hija l-mod ta' rispett bejn il-Maltin jew nuqqas ta' rispett għal minnu vulnerabbli, għal minnu dajjef, għal minnu fqir, għal minnu ikraħ, għal minnu diżabbli, għal min m'għandux seta, għal min m'għandux jaqbes għalih, qisu li b'mod kollettiv ħafna drabi hemm min lest biex jaħtnu. U lejl ta' skiet turina din id-darba karattri Spanjoli li titħaddem rasek biex int ma teriqx, li tissib sistema biex li r-realtà li qed tgħix madwarek inti teliba
bi prattiċità li mhux dejjem tkun konvenzjonali. U din parti minnhom hija bniedem li jibda jinbex lill-karattru tagħna u dan kellu soluzzjoni li jħallilu l-karozza qudiem il-garaxx. Din kienet waħda mis-soluzzjonijiet li kellu, imma hu għamel użu prattiku biex hu ma jiġix fl-inkwiet mal-liġi. Taqraw l-istorja u tkunu tafu x'għamel. It-tfal tal-eroj hija rakkont li lili, skużawni qed intikom dari. It-tfal tal-eroj hija storja li qar Norbert li hija dwar Malta ambjentata fil-gwerra u Malta fir-realtà. Malta ambjentata fil-gwerra il-fatti huma preċiżi minn records uniċi li hemm fl-Arkivji Nazzjonali bdejt nara files tal-gwerra, ġifieri mhux miktubin wara l-gwerra, miktubun dak il-jum li jkun seħħ bombardament fuq il-belt. Ġifieri qed tara dokument li min qed jiktbu ma jafx għada jkunx ħajbqa' ħaj. U allura l-impressjonijiet huma darba minnhom il-ktieb li qed nara jispiċċa jikteb. U jgħidlek dan il-fajl li nstab xhur wara li qalgħu it-terrapien għaliex waqgħet l-assa. Kienu qed jiktbu r-rapporti u dan il-fajl waqaf hemm għax inqered ħafna bini. U din ħloq żewġ karattri tal-belt Valletta, il-belt li kienet gburija tant biha nnifisha u il-karattri kif għexu l-belt imġarfa kull imkien. Meta tara l-mappa tat-tiġrif kif kien tidħol f'qoxortok għax tibda tgħid kif irnexxielna nerġgħu ntellawha kif kienet il-belt bil-palazzi. U allura il-karattri tiegħi għal preżent makabru tal-ġlied tal-klieb li ħan nitkellem dwaru wkoll li ma jidhirlix fil-letteratura Maltija hemm rakkont li jispjega l-fenomenu kif iseħħ. Ritt li n-nies li jfittxu li jsibu t-triq li jindirizzaw din il-moħqrija tal-annimali ridhom ikunu mill-belt. Biex ħadd ma jinterpreta li jiena qed nipprova npenġi lin-nies tal-belt kollha l-istess pezza. Aħna kull razza għandha l-paljazza ngħidu bil-Malti. U allura rrid il-karattri tiegħi jkunu minn żewġ partijiet mill-belt u il-post fejn iseħħu dawn il-ġlidiet fil-realtà mort hemm kemm il-darba u jiena smajt ħafna rakkonti ta' kif isir dan il-ġlied kien, jekk isadu jsir sal-lum ma nafx, però n-nies li qaluli 3 min nies biex jiena wieħed kien qed jarahom imma ma setax jitkellem għax il-sienu jeħillu kien ikunu jafu min qed jitkellem. Ieħor li kien jismagħhom ġo ħanut tax-xorb fejn qiegħed jxorbu dawn it-tip ta' nies u ieħor li ra l-ġlieda nnifisha. Allura d-dettall jispjega kif jaħdem il-mekkaniżmu ta' dawn l-imsejkin klieb. U minn ma marx madwar is-swar tal-belt, Santirmu kważi fih parti kbira mill-belt, ħafna minn nies laqqas jafuha di, għax hija parti sostanzjali mill-belt hija magħluqa l-fortizza bil-blat. U fenomenu oħra li ħafna minn nies ma kinux jafu li meta kienu twaħħlu dwal mill-Gvern Malti biex jixxelu s-swar, daw wara ftit bdew jitkissru kollha. Mhux bir-rat, mhux bis-sajjetti u laqas bil-mewġ. U dan li ħassejtu weġa personali għax jiena gburi ħafna li jien Malti u anki familji u rejt li jiena nħobba l-Malta u li dawn mhumiex sitwazzjonijiet li għamlu naġieħ u li rridu nitkellmu dwarhom. Il-konvoj tar-raħal nistgħu ngħidu hija l-iktar novella autobiografika. Witilajn, jiena Witilajn qabel ma bdejt nikteb jien ma kienx rappreżentat fil-kitba Maltija laqas folkloristika, pereżempju l-ċulqana, mhux biss ħażabbar imma Witilajn kienet tintlibes ċulqana u żejtun. Imma grazzi tal-Alla jiena minn hemm stajt li xjuħ inkellimhom u fetħu li ħafna bibien. Imma din hija dwar tfuliti li aħna konna nqogħdu fil-wiet l-għażiża ommi kienet minn Witilajn
u niftakar li kienet tibatni għan tal-forn. Dan huwa l-vjaġġ famuż tad-dix tal-forn. Ma kenniex forn kif kellhom ħafna minn nies u mbagħad ġew il-Fransuwet wara. U dik hija mappa ta' Whittle ta' qabel, imma bejn dawk it-tikek bluni jagħtu indikazzjoni li mill-iktar tikka bluna lilin mill-baħar neqreb lejn it-tnejn l-oħra. Fin-nofs kien hemm il-forn dak il-5 minuti. Mela Whittle fil-realtà huwa dik il-parti ta' Marsa Scala. Llum Whittle ħalisem għal post kollu. Dan kien Whittle li naf jien, dik hija ftit qabel ma bniet il-Knisja, orrajt niftakara qed tinbena jiġifieri. Imma biex tkunu tafu Whittle niftakru raħal ta' sjajjieda u bdiewa u mhux ta' krejnijiet u trakkijiet u nifżaqhom barra, kien hemm ċertu seduzzjoni, konna nafu kulħadd jaf il-kulħadd, konna verament nies Maltin. Għawekti warajja, nista' ngħid li aħna trabbejna, għal-inqas nitkellem għalija ma naħseb oħti wkoll. Konna qisna ħuta barra mill-ilma meta mqabblin ma' tfal tar-raħal. U tgħidlu għaliex għax aħna kellna aċċess anki konna ngħixu għal ftit żmien qasir l-Ingilterra, imma aħna kellna aċċess għall-kodba ta' tfal tas-servizzi għax missier kien jaħdem ukoll apparti baħar kien jaħdem mal-kaptan ta' Sant'Angelo li daw kienu kif jispiċċaw mill-kodba jkunu qrawhom huma biss u jispiċċaw għandna. Allura fejn l-oħrajn jiġru bis-senter tat-tappijiet jien kun ikolli rasi mazza ġo xi ktieb Ingliż biex nixrob u anki joħti dak it-tarif li għamlilna differenti mir-rakkont li semmiet. Dejjem ħassejtni differenti minnhom. Dan huwa l-ġnien u l-lummija magħrufa u dan huwa ma' oħti jiena fi żmien tal-konvoj tar-raħal li kont immur biex nieħu dan id-dix magħruf għand tal-forn. Dik ituk in-numru intom tafu, ħafna minnhom kienu jtuk in-numru tal-landa, imma aħna kellna problema waħda x'forn wieħed għandna. Ġifieri jekk tmur u jkun mimli mela mbagħad tista' tara tħabbat rasek mal-ħajt u tara fejn ħassajjar il-ħadd. U ma nista' ngħid li dan il-forn dan id-dix qatt ma waqgħet dix. Jien u oħti ta' tfal li konna, ovvjament konna ħuti tnej l-oħra kienu għadhom ma twildux meta konna ngħixu fid-dar tal-wied. As-soluzzjoni hija nistgħu ngħidu jiena kif tafu ħriġ tal-Parlament Ewropew kont mal-Partit Laburista u din tatni fakultà li nidħol f'djar tan-nies u nitkellem fuq is-sufanijiet magħhom ma jitkellmux in-nies, nista' nassigurakom ma jitkellmux fuq Strasburgu u Brussell. Jitkellmu fuq affarijiet personali li jolqtuhom, imma ħaġa tal-iskantament li bħala bniedem sensittiv għal vulnerabbli li laqtitni u smajt kienet il-weġat kbar ta' firda ta' żmien id-dnub il-mejjet u dawn in-nies meta jibku, kienu jibku jgħidu li jiena qatt ma rajt il-ħuti jew iltqajt darba ma' raġel li konna qed naqtaw l-eniqet tal-eneb ġo għalqa Marsa Xlokk u jgħix l-Awstralja u Malta u li jġorru ġej u sejjer għallin taħjar minni għalli għax jiena tlaqt żgħir u dejjem rid niġi lura u ġejt lura u għandi tfal ta' tfal hemmhekk u ma nafx fejn ħanaqbad nagħti rasi. U dan ir-rakkont ta' nies li telqu lejn l-Awstralja u maraw qatl il-missierhom u ommhom għax kienu jmorru fuq vapur li jaqaf Sri Lanka idhom għaddejjin 5 ġimgħat u ma jkollhomx flus biex jiġu. Hija xi ħaġa li ma naħsibx li għadna kif tkellimna kemm kbira l-weġa ta' dawn in-nies li kellhom jemigraw. L-soluzzjoni l-karattru ridt nieħdu f'post li wkoll huwa viċin tiegħi ħaż-Żabbar, hawnhekk hawn Michael Buħaġar li huwa jieħu ħsieb il-Mużew tas-Santwarju u li minn riċerka li għamel għalija riċentament skopra li ir-razza tan-nanna tiegħi li kien jisimha Rosina li huwa isem użat mis-sajjieda Żabbarin, jiġifieri jindika li demmi Żabbari kienu sajjieda wkoll u li mar lura sas-seklu sal-1650 kienu kollha Żabbarin. Kienu kollha Żabbarin u l-ewwel persuna tal-familja Darmanin u l-ewwel persuna li sab
wara Jakob u Darmanin kienet Anna Grima, jiġifieri tiġi minnek Anna Grima kienet. Li twildet ħażabbar u baqgħet sejra l-linja kollha in-nanna tiegħi ġiet Whittle-Line u baqgħet hemm. Ma di fil-Biċċini, rid noqgħodha fil-Biċċini wkoll ħataraw l-ironija li mhux biss kellu l-firda minħabba twemmin tiegħu tad-dlup il-mejjed lemma kellu l-ebda għażla li jitlaq mill-Biċċini li huwa il-Biċċini minn ma jafux huwa parti kbira minn ħażabbar inti żabbarija wkoll li dak madwar 115 sen ilu kif taf sew inti fi żmien l-Ingliżi kienu waqgħu parti mill-isqaqien ta' Karawettu biex tinbena l-iskola, imma min ma jafx il-Biċċini qed tidħol isu fraħal ġo raħal. Inti żabbarija wkoll u anki inti. U allura rrid noħroġ l-ironija li f'Ħażabbar in-nies li il-persuna li kellu jemigra minħabba twemmin tiegħu fid-dnub il-mejjed kien l-istess bniedem li jobrox in-niċċa. U li f'kull kantuniera kellek kull lapida jew statwa li tfaħtrek fuq l-indulġenzi u ħafna affarijiet li għalih f'dak il-ċirkostanzi ma kienu jfissru xejn. U allura rrid noħroġ dan il-konflitt bejn il-madwar tiegħu u s-sitwazzjoni reali li qed jgħix. U għalhekk għażilt dak il-post. U dan huma ovvjament nies bħalna li kellhom jitilqu fis-snin 60. Jiena dawk huma parti mill-novelli. Min għandu xi mistoqsijiet napprezza li ovvjament għadkom ma qrajtu xi ktieb imma min għandu xi mistoqsijiet ħajkun hawn il-mikrofonu u min jixtieq jistaqsini issa l-mument li qegħdin miġburin hawnhekk biex tgħiduli xi ħsieb kelli meta kont qed nikteb jew xi spirani biex nikteb xi affarijiet. Min jixtieq jibda? Giusy Gatt. Le, s-soltu jienu Giusy Gatt dejjem ikollna ħafna xi ngħid. Iż-żejtun semmejtu darbtejn, waħda minnhom f'Abdilla Laqli u l-kibx il-mitluf. U għedt aħna ż-żejtun kibx ngħidu u mhux muntun. U darba oħra l-karattru tiegħi tfajtu x'qala l-baħar meta ġie reporter ta' gazzetta, reporter Malti, kellimni bl-Ingliż għal lavori qed fost Malti, Bart Malti jew qed jara li jien Malti. Li xi ħaġa li lili illum qed ninbidel ta' ġifieri għax xi drabi nippreferi bniedem kolt li jkellimni hekk, imma jiena napprezza lil Maltin li jifhmu l-wirt tiegħi u li l-sin Malti huwa xi ħaġa li għamilna distinti minn popli oħra. Għax ngħiduha kif inhi. Jekk mhu gżejjer oħra huma l-isbuħja naturali jisbaħ minn ta' Malta, min joqgħod jgħid li Malta l-isbaħ gżira tal-Mediterran, wirt storiku iva, ma min qed jgħid li l-isbaħ naħseb ma marx ħafna postijiet. Għandek xi mistoqsija? Norbert, inti qrajt il-ktieb. Għandek xi mistoqsija, forsi interpretazzjoni minn dak li qed tissejjen li forsi ma ħadx dik l-impressjoni? Le, jien iktar. Roving mic, please. Le, jien aktar xtaqtek forsi telabora ftit fuq l-istorja Ġwakkinu s-seħħa tal-Farawn. Ija, dik interessanti. U kif seħħet u kif ġiet. Dik vera smajta. Ġwakkinu s-seħħa tal-Farawn ukoll hija fantastika min jaqra. Fantastika, imma di smajta Whittle-Line mant bniedem li kien isu gabellot, insomma. Imma dak kien jagħmel kollox, jaqbad il-granċijiet, kellu wejla bil-qluħ, idur fil-port ta' Whittle-Line. Kien bniedem ħafna stejjer. U dawn illum ma ssibhomx dak li r-rakkontaturi tal-istejjer, pereżempju tmur il-Marokk jew tmur il-Mali, għadek issibhom sal-lum in-nies li jgħidu l-istejjer. U dan kien jgħid ħafna stejjer u waħda minnhom kienet fuq bniedem li telaq minn Whittle-Line u baħħar lejn Lixandra u insomma mar, mhux ngħidilkom l-istorja, imma mar Lixandra u mar fil-piramidi. Però meta smajt l-istorja minn għandu, rajt rakkont ta' xi 1839 fil-Gżejjer Egadi li qegħdin ħdej Trapani. U dak ir-rakkont kważi simili għal qed jgħidli raġel Whittle-Line. Qed jgħidili 140 sena ilu. Issa jew għamilha hu, ivvintaw. Jew jista' jkun li samaħħa dak kien
u baħħar ukoll, jiġifieri jista' jkun li samaħħa ma ntx isqalli. U imma jiena trasportajta b'mod li tbenġil waqt li qed taqra b'ċertu kjarezza u li l-karattri għamilthom distinti. Meta nkun qed nikteb dwar il-karattri, jiena l-karattri jkun hemm karattri f'novella li toqtolhom meta tkun qed tikteb tgħid dan mhux importanti, oħrajn ikunu naqa' mitfijin. U mbagħad tibda meta inti għandek ftit kliem intom hawn ħafna kittiba hawnhekk u anke professuri, inti Walid kittib ieħor magħruf. Inti taf li meta jkollok ċertu karattru li jużejjed m'għandekx bżonnu u tajt dak li għandek tajt. Jien stajt nagħmlu iktar oħxon il-ktib. Imma novella inti għandek restrizzjoni li l-kliem żejjed ma jeżistix f'novella. U allura l-karattri jekk jissemmew mela għandhom użu għalihom. Professor George Mallija. Steve, għadni ma qrajthomx, ovvjament, u għad immud biex naqrom, loġikament, ma għad għalleb fihom jiena u nismakom, eccetera, eccetera, u apparti mill-ovvja loġiba kbira tiegħek għall-eruq tal-Maltin. U hemm nostalġija kbira f'dak ma hemmx dubju, u anke l-karattri huma minn tfulitek u minn ħafna tfulijiet ħafna minn nista' hawnhekk. Innu tajt xi ħaġa partikolari. Innu tajt qed ngħidilha nsejħilha forsi il-poeżija tal-ismijiet tal-imkejjen Maltin. ħafna ismijiet li jiena ma smajthomx, Kalanka u l-affarijiet oħrajn kollha. Smajthom insomma ma smajthomx f'dal kuntest. U innu tajt kif tilab bihom dawn il-kliem. Kif dawn l-ismijiet isiru parti kważi mill-istil uniku tiegħek f'dan is-sens. U jidħlu bħala literalment hija imagery, metafora għal appuntu għal il-kuntest li qed toħloq f'dawn il-novelli. Forsi il-kummentari fil Iwa, so qed tajt xi drabi fir-rakkonti ħassibu li meta anki jkun hemm ċertu element ta' rabja, anki l-isem tal-post meta jinstama' jkun aħrax, jkun qed idoqq. Għalhekk qed tajt naħseb inti. Iva, jiena biex nuri qabel xejn li jenna fuq xi qed nitkellem. U li topografija li qed tajni biex infisser aħjar ir-rakkont. Biss l-imġiebaħ li għalija tfisser vera l-Malta li nixtieq nara aktar bħala u Malta. Anki l-mod kif nispjega l-isfond tal-post u anki l-ismijiet juruk li post li huwa seren issa għandek it-taqlib. U jiena biex ngħaddi kumment oltre minn dak li qed tajt, biex jien nkun korrett, jekk qed nitkellem fuq l-imġiebaħ u nitkellem fuq il-qiegħ, jiena mort nodos fil-qiegħ biex nara dak qed nikteb, mhux qed jaqraq xi ħadd li jmur jodos biċ-ċilindru jedda ħmerijiet qed jgħid. Biex jien nkun ċert li l-qiegħ hemmhekk nissuġġerixxi anke bil-maskra qed jissuġġerili x'għandi nikteb. Għax jien hekk nara l-qiegħ ħarwien, nista' ngħid hawnhekk kaħli u xhur rafja fi kollhom. Mela allura is-sajjied li ħajtfa' n-nassa dik ħajitfa', mhux ħajitfa' l-lampuki għall-argument. Dak juri li l-qarrej il-kittib ma jkunx għamel it-tiftix tiegħu għal dak li qed jikteb. Il-fonetika tal-imkejjen tradizzjonali Maltin hija partikolari. Fejn semitiku joħroġ fil-versas tal-kelma. Dik ħafna il-frikattiv u l-Afrikat, pereżempju, ġovihom, u l-ħoss huwa. Ħantik eżempju, George, ras il-waħx. Ras il-waħx qiegħed wara ċ-ċumnija. Anki jekk tmur hemmhekk huwa mwaħħax għax huwa blat spuntat li huwa tal-waħx. Ġifieri qed ikellmek u anki l-ħoss idoqq. Jinstema' sabiħ. Jiġifieri min ma jafx il-post ħajitlef. Għandu jmur u jara jgħidda x'qed jgħid. Anzi kieku kun aħjar tmur fil-post taqra n-novella, ħalli inti taqra bħal Writers in Residence u x'hekk. Walter Mikallef. Imma għax qed tiġi trasmetta ħalli jismawna n-nies min qed jarana. Buri li jiena u inti ħdimna flimkien. Imma ftit li smajt dwar il-kitba tiegħek toħodni lura wkoll fit-tfuliti. Meta tħares lejn Malta llum? Fejn tarana sejrin? Għax jien ngħid għalija.
nex il-Ġermanja u ġejt dal-aħħar rajt il-mostru tal-imrieħel ħadd xokk. Meta ħanifu sejrin? Jiena nista' nwieġbek, jiena fejn tidħol l-estetika l-Ingliżi u l-Kavallieri u dan ċert naf x'qed ngħid. L-Ingliżi kienu waqfu l-bord tal-estetika fl-1933. Kien hemm ifittxu l-estetika fid-disinn u anke ċertu simetrija. Antikom eżempju, triq il-Knisja Raħal Ġdid fil-ġemp tagħha li tmur għal dak il-perjodu tara l-ġmiel tagħha. Il-tħarbit li sar mill-indipendenza law biex inkunu onesti dal-aħħar snin ukoll. Jiena naħseb waħda mill-ikbar traċedji ta' Malta hija l-affluenza li waslet għand ċertu nies ma jfissirx li għamlithom għaqlin biżżejjed biex flus li għandhom jinvestuhom f'xi ħaġa li jgawduha u li tkun tpaxxi lajn. Il-Malti jgħid li l-ġaħan il-libsa ma mlitux nies u xi drabi jekk inħoss u il-karattri biex minnhom Maltin ngħid imma daw jien Malti bħalhom daw kif. Pereżempju biex intik spunt ħalli nidħlu iktar fid-diskussjoni, mela t-tempi tal-imnajdra ilhom hemm 5000 sena. Kienu f'daw l-aħħar 40 sena, 30 sena li waqgħuhom Maltin stess. Tista' tasal ikbar minn hekk, mela allura ejja naħħuha di lil Maltin l-aqwa l-isbaħ u l-aħjar u li aħna l-iktar nies li nħobbu lil Malta. Mu veru xejn, għax xi drabi l-iktar nies li jagħmlu ħsara lil Malta jkunu Maltin bħalna. U għalhekk toħroġ l-element ta' fin-novelli ta' minu li qal sieħ bijaw is-sit tellif. Jien li ngħixaw li kieku m'għandix l-imħabba li għandi għal Malta u ċirkostanzi personali, forsi iktar komdu ngħix New Zealand jew Ċili fejn jiena li għandi ċerta sens ta' edukazzjoni, nħossni iktar apprezzat. U nħoss li l-arfin tal-madwari indirizza l-aspirazzjoni, l-livell ta' ħajja li jiena nħoss li għandha tkun normali għal bniedem ċivilizzat. U dik tinħass mhux biss sentiment minni, imma anki minn ħafna nies li jaħsbuha bħali, li jgħidu l-istess diskors. U di m'għandix taqsam xejn ma' politika partiġana, di mġiba tan-nies. L-imġiba tan-nies li m'għandhom sens ta' rispetta xejn u forsi l-inqas l-iktar li rajt iktar qawwija u ħarxa minn Malta fateni. Li l-uniku post li rajt triple parking f'Omri. Ġifieri. Ekku. Ċipru mort ukoll, imma teni hija. Ramon, inti forsi jkollok xi mistoqsija wkoll, nimmaġina. Jiena kumment għandi. Mikrofon? Skużani qed intik dari. Steve, jiena inti nafu xulxejn issa qed noqorbu lejn 50 sena biex ma ngħidx kemm għandna żmien. Jien naf il-Witilajn it-triq prinċipali in-naħa ta' Siberja kienet ta' sal-dar ta' dak li konna ngħidulhom ta' Swordfish u n-naħa l-oħra sal-pitch u daqshekk. U fuq wara ma kien hemm xejn. Eli bil-fnik, niġru wara l-fnik. Jien omri ħajti kollha barra minnhom bħal Mort Ċipru li avviċina ħafna lilna, għamilt 14 sena hemmhekk. Naħseb li dik qed issemmi inti li isma' m'hemmx kultura, m'hemmx imħabba tas-sabiħ, hija kullum kien. Kullum kien fil-Mediterran. Issa qed narawha Lebanon, qed narawha it-Turkija, qed narawha l-Greċja, u kif iddur fejn iddur kollha l-istess. Għax posti tikbar minna u forsi jidher naqra inqas. Ma meta tmur Ċipru li huwa biex ngħidlek kważi daqsna, tarhom għaddejjin b'gaffa mis-siġar tal-ħarrub, mis-siġar taż-żebbuġ, taċ-ċeri, taċ-ċirasa, u ħlief ġebel jaqa' fil-muntani intu s-suq għax mhux qed jagħtu każ.
Huma li qed jagħmlu bħalma qed nagħmlu aħna, olli fuq ix-xatt issa għandhom mal-24 wieħed. Fil-fatt inti tkun qiegħed Limassol jgħidulek Limassolville. Issa qiegħed ir-Russja. Iżjed tara Russja għaddejjin u ħatara Ukreni mill ħatara Ċipriotti. Jiena nifmek u ngħadek, imma ma rridux nagħtu bis-sieq lilna nnifisna. Alright, għannu jieġbek ħabib tiegħi. Meta qed nirreferi għall-Ateni nista' ngħidlek ukoll il-Gżejjer Griegi, għax jiena mort fi Gżejjer Griegi u mxejt mhux fejn morru turisti u nibda ngħid nara ngħid siġra di rari. U ssib kamra tal-banju mormija fuqha, għandi xi ritratti. Però naqbel miegħek fejn tidħol il-Greċja, però mort is-Slovenja jien u jiena Slovenja hija wkoll parti minnha fil-Mediterran. U jiena bħala sindikajr kbir, meta nkun għaddej, ngħid nara x'għandhom daw wara l-ħajt fil-ġnien. Forsi għandhom xi abatwavel, bramel, affarijiet madum li qalgħu xi 40 sena ilu ħallew hemm. U flok insib xitel tal-wart fis-Slovenja. Provence, apparti Marsilja, ftit ilu kont Luberon, li hu ikbar minn Malta, biex tara karta mal-art, ċivwole. Ġifieri, jiena huwa minnu li qed tajt int, però l-iżvilupp tantu qawwi u kostret popolazzjoni żejda milli tiflaħ l-art li l-beraħ il-miftuħ li jispira u jserraħ l-għajnejn huwa ftit. Għaliex dak li fil-mappa qed jurina li mhux mibni huwa jew impjant tal-konkos, jew barriera li xorta ma tistax tidħol, u meta jieħdu il-persentaġġ tal-istatistika bejn dak li huwa urban u li ieħor mhux urban. Li ieħor mhux vera mhuwiex kampanja, imma għandu diversi kategoriji ta' użu. U dan mhux jgħod biss għal Malta, ħantik eżempju klassiku biex tifhimni x-Xlendi. Ix-Xlendi minn 40 sinu sal-lum, illum imma rut. U din id-diqa tinħass. Ma jfissirx huwa ktib melankoniku, għax jiena għalhekk qedtilkom xi wħud minnhom imorru għall-lumerizmu, imma r-realtà aħna qed ngħixu u allura nħossuha aktar għax aħna parti minn dak li għamilna l-abitanti ta' dan il-pajjiż. Fuq ir-Russi vera li qed tgħid int, għax Ċipru toħroġ gazzetta bir-Russu ukoll. Tifhimni, meta kien hemm il-biċċa xogħol tal-inkont finanzjarju kif kont qiegħed hemm, tawhom ċans ir-Russi ta' 24 sija li ma tawx il-Ċipriotti, jabdu flushom u joħorġuhom. Ekku, kellhom problema anke tal-power station li esplodiet. Ekku, biex nieħu spunt mill qed jgħid Ramon, però jiena meta kont qiegħed l-Afrika tal-Punent, kien hemm wieħed u għalli minn fejn int qedlu minn Malta. Għalli jien Lebaniż. Għalli l-Lebaniżi u l-Maltin aħna magħrufin li minn għamla kapaċi nagħmlu negozju. Ġifieri bekk ngħixu li bqajna ngħixu hawn. U allura jidħol l-elementi tal-imġiba tan-nies li inti twaħħlu lil dak jaqlibha lil dak, u inti trid toqgħod ħafna attent, trid tkun streetwise, trid tkun moħħok hemm u ma tserraħx rasek fuq l-istituzzjoni li tipproteġik. Għaliex tispiċċa fl-inkwiet li ma tridux. Għaw xi ħadd ieħor li għandu xi kumment, Joseph Caruana. Inti darba morna qudiem dawn in-nies mhux xejn sigriet, imma qsamna l-Ewropa bil-barzakka wara darna. Morna dduru mill-Italja. Bit-Tirrenja minn Sirakuża spiċċajna tramuntana l-Ingilterra u naraw l-United jirpol l-Arsenal. U spiċċajna George Ground għax imbuttawna hemm. Ġus ejdli. Il-mistoqsija tiegħi hija naqbel miegħek fit-tendenza Maltija fin-nuqqas ta' patriottiżmu li hawn. Jien anki meta nkun qed nitkellem ma' sħabi, in-nuqqas ta' patriottiżmu iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed jinħass in-nuqqas ta' patriottiżmu. Però l-mistoqsija tiegħi din, x'ġalek tiddiversifika bejn il-kitba tiegħek fil-Maltin għal dawn in-novelli issa? All right, jien li ġara kien li n-novelli bdejt niktibhom qabel mal-Maltin biċċiet minnhom, biex minnhom bdejt ngħid storja tajba. Jiena nħobb ħafna letteratura li nħobb naqra mhijiex konvenzjonali. Pereżempju kont jgħiduli jiena norqod fil-kutra ma' ġenbi jkun hemm 3 kotba jiġru, pereżempju qed naqra lil Zafon,
kif tafu kittib Spanjol li miet riċentament, kittib enormi. Imma mbagħad ikolli ktieb Ġappuniż fuq il-djarju tat-tfal tal-bomba atomika ta' Nagasaki, mela allura qed nara perspettiva ta' letteratura totalment differenti. U mbagħad naf naqralek newsletter ta' raħal fiċ-Ċili fin-naħa t'isfel biex nara dawn in-nies ir-realtà tagħhom. U minn hemm nitnebbaħ ġvina nista' nieħu fil-kitba tiegħi. Jiena apparti minn dawn diġà għandi 6 sinsliet ta' novelli oħra, jiġifieri forsi jkun hemm kollezzjoni oħra. Meta dawn in-novelli u wieġeb iktar il-mistoqsija tiegħek, fil-Maltin xi drabi meta qalu li ċerti affarijiet ma stajtx niktibhom għaliex għalkemm dak li qed jgħidu jista' jkun li kien vera, ma kelli l-ebda dokument li nuri dak li hu vera. Darba minnhom qalu li ċerti affarijiet li vera sensittivi u għalli li qed ngħid jien huwa minnu u jien mingħajr dokument li nsostni dak li qed jintqal ma stajtx nippubblikah. Fit-tielet volum hawn is-sinjuri għandi kapitlu dwar il-melli ħal-papa tagħhom. Dak li hemm li qal il-papa tagħhom minkejja li hu ma kienx rad dokument tal-Ingliżi, inkun sib dak id-dokument tal-Ingliżi li qed jiverifika li dak li qalu huwa korrett. Imma fejn kelli storja tajba li ma stajtx ngħidha, allura stajt nuża fin-novella. Għax fil-bidu ngħid li l-ebda karattru f'dawn in-novelli m'għandu jixxiebaħ ma' nies li vera jeżistu. Mbagħad inħalli lilkom hawn xi mistoqsija. Sur Joseph Merċieqa. Nuwi tal-għajn ukoll. Ekku. Nixtieq insaqsik jekk għandek xi ħsieb illi tikteb fuq il-futur. Għax daw il-novelli kollha huma kważi ta' żmien fimt tfulita tiegħek u hekk. Għall-futur għandek xi ħaġa preparata jew inkella għandek xi ħsieb illi tista' tagħmel xi ħaġa fuq Malta il-futur. Għax u anke minuta wkoll. Is-Sinjur iddejjaq bil-binjoli tal-imbrieħel. Dak għal il-Malti mhumiex patriotiċi. Imma d-dinja tinbidel mhux kull sena, mhux kull 6 xhur, kull jum. U bdiet teknoloġija ġdida rridu nifhmuha. Għandek xi ħsieb illi ddaħħal dit-teknoloġija ta' żmien u li ġejja fuq xi kitba tiegħek? Mela jien nagħmluha ċara. Jiena meta qed nitkellem fuq l-affarijiet hemm l-affarijiet tajbin. Imma mbagħad hemm il-perċezzjoni x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Min jaf il-Grazzja Deledda li hija kittiba sarda minn Woro, tif il-kitba tagħha titkellem dwar il-banditrija li tissemma f'waħda min-novelli, mhux ambjentata f'Sardinja, imma għalija kien mod aċċettat li l-ħallilin li kienu fl-inħawi kważi magħrufa kienu jsirqu lis-sinjuri biex jgħixu l-foqra. Mela aħna rridu nħarsu lejn is-sitwazzjoni fejn qed isir dik l-att. Fil-futur, jien ma minix bniedem li nħobb naqra dwar x'ħajjejt il-futur, però li għandi proġetti huwa il-Maltin it-tielet volum, xi novelli oħra li jridu ovvjament riċerka biex ikunu. Jien irid Joseph li meta taqra n-novella tgħid temmina. Jien iridek temmina, mhux tgħid illallu da xi jaġġibha. Mela ikollha l-bażi ta' realtà. Issa għandi wkoll jekk Alla jrid huwa xi ħadd jgħinna biex noħorġu l-album, it-tielet album ta' Walter Mikallef, u għandi wkoll proġett ta' album mużikali ta' mużika mill-Kavvar li rilaw li wkoll saret ħafna riċerka għaliha, xogħol riċerka tiegħi li kull ma fadal huwa li jiġi prodott. Imma ma nistgħux aħna per se nkunu biss negattivi dwar il-krejnijiet, għax jien nista' ngħidilkom li l-ammont kbir ta' restawr li qed jsir bħalissa ma niftakru qatt, jiġifieri hawn ċertu isu żewġ toroq. Waħda tkerraħ u l-oħra ssebbaħ. U aħna qegħdin fin-nofs, jiġifieri araw intom li ma pereżempju swara għadhom għaddejjin, palazzi għadhom jirrestawrawhom hawn skemi kemm trid biex tirrestawra dawrek, imma fl-istess ħin jiena nsebbaħ dari u ta' warajja itella l-kruha, jiġifieri ma tagħmilx sens. Grazzi. Hawn mistoqsijiet mhux ħażin Walid. Issa mbagħad nibdew naħsbu bħalli mbagħad ma
Naqbel perfettament li l-novella għandha tkun il-kuġina tal-poezija u mhux tod mal-proża. Il-mistoqsija tiegħi ħaniġi għall-pont li qajjem għadu kif qajjem Ġużi. Niftakar lill-missier Leli Bsajla Alla jaħfirlu, Alla jaħfir lill-missier ovvjament għax Leli għadu magħna. Jgħid li iż-żejtun kien jinkludi Widi Line u x-xajra ta' Ħalżabbar u kien jibqa' sejjer kważi sisfelnet. Kemm hu minnu dan u speċi meta faqsu daw l-irħula, speċi jiena meta ġejt Malta sibt kollox lest u apparti lest, ġifieri tant ċertu rħula daħlu f'xulxin, laqqas taf dak jibda dak jispiċċa. Bħala eben ta' dak ir-reġjun, tista' tispjegali ftit kif ġraddi l-biċċa ġeografikament? Ġeografikalment, jekk jitkellem fuq Widi Line, aħna fiċ-ċensiment tal-gvern bħala popolazzjoni konna ninaddu ma' Ħalżabbar. U dan sibta f'ċensimenti meta mort lura biex nara kemm kien hemm nies Widi Line, beda jgħidlek Żabbar Marsa Skala. Widi Line fl-antik fl-ewwel volum tal-Maltin nagħti linja. Mela, it-triq ta' Widi Line raħal Twelidi f'Widi Line propja kienu nisel jew minn Ħalżabbar jew mill-Kottonera. Iż-żonqor kienu n-nies puliti bil-palazzini kważi l-gvern Malti fis-sajf kien jiġi żonqor. Meta tara n-nies bħal ta' Manduka, ta' Busuttil, ta' Bencini, nies li kienu fil-Parlament Malti kellhom id-dar tas-sajf Manuel Mallija, dawk it-tip ta' nies soprani, ġifieri żonqor kien mhux għas-sajjieda, kien għan-nies tal-vileġġatura. Iż-żwieten kienu jaqbdu lil Widi Line parti minna li kienet tagħti minn dawret il-Maluq lejn it-Torri ta' Sant Tumas kien ippopolat minn razzezz miż-żwieten. U in-nies taż-żejtun kienu jinżlu jew minn sqaq tax-xafri jew minn sqaqin oħrajn u x-xatt kellu taħlita ta' nies miż-żejtun bħal il-Bużnannu tiegħi li niżel fl-1902 u nies mill-Kottonera li kellhom il-flus u bnew lukanda fis-snin 20 l-aħwa żammit. Ġifieri kien hemm taħlita fil-fatt norbot mal-qed tgħid int, kien hemm konflitt tas-soċjetà, soċjetali. Tal-vileġġatura jħobbu l-opra u l-antenati tiegħi kien hemm wieħed kien idoqq il-kitarra u janni. Ġifieri u tal-għana beda jitlef għaliex tal-vileġġatura kienu jġibu l-gramafon li titfil il-għannej. Mela kien hemm dak il-konflitt. U llum hemm għaġna totalment differenti. Fuq l-irħula kif ingħaqdu jekk tara l-mapep anki ta' snin 60 mal-lum, tara li pereżempju ħafna rħula, pereżempju Bubaqra kien maqtuħ għalih, Ħalsafi kien maqtuħ għalih. Illum ma hemm l-ebda sens ta' ppjanar. Nista' ngħidlek għax rajt kemm Alla ħalaq mapep min qiegħed mal-linja tat-triq mela ibni. U din irriflettiet li l-ġeografija tal-irħula kif taf darba ngħidlek di u nieqaf dal-kumment. Darba ġie espert tal-Unjoni Ewropea wieħed mill-ewlenin fuq l-agrikoltura u li qalli kif wasalt il-Fenixja mill-airport u li qalu li għaddejt minn 10 irħula, dejt ngħid daw bis-serjetà jien ħlif djar ma rajtx kważi għalqa u dik hija realtà kif jaraw għall-barranin. Jaraw ċappa kbira ta' bini u xi roqqa lemmulaw li hija raba li hija ħasra. Imma dik hija realtà li ngħixu fiha. Jiena nemmen u din żommuha li jgħaddu 40 sena oħra u nibdu nagħmlu kif għamlu postijiet oħra li jibdu jwaqqgħu. Jibdu jwaqqgħu jerġgħu jiftħu l-beraħ. Dak kien hemm rapport fl-1937 di Major Chesney li kien qal li nħawi tal-porti l-kbir huma mimlijin bini, 1937 kien qala, importanti li nħallu l-beraħ. Kieku jiġi llum ma nafx x'jgħid. Xi mistoqsija oħra qabel ma nibdew naħsbu biex nagħlqu. Mela għandu mistoqsija miskini li jolli idejh. Iktar domanda biex nilluminaw ftit.
il-kwistjoni tal-vuċi f'daw l-istejjer. Jekk kieku kellna, mela, inti daw l-istejjer niffaċċja fihom vuċi li la mhix apoloġetika, ma tiġi la taħfirha u laqqas titlob li tinħafer il-pożizzjoni tagħha, ġejja dik li dirett. Issa kieku kellna sa ċertu punt naraw dil-vuċi bħala riżultat ta' traċċi mifruxin, ta' riċerka li għamilt fuq il-Maltin. F'ċertu sens, u ħankun daqsxejn avventurus hawnhekk, fis-sens din daw snin sħaħ ta' riċerka għamilt fuq il-Maltin ma rriżultawx vuċi narrattiva aktar forsi klementi, pereżempju, jew aktar empatika mal-Maltin. Pjuttost hemm da' ċiniżmu imnerves f'daw istejjer. X'inhi d-dinamika? All right. Jiena tgħidulix li super għax minix x'inkellem il-kulħadd kieku ma niktibx il-Maltin. Però jiena delus li xi ħadd iqum filgħodu u l-iktar bniedem medjokri fir-raħal xi ħadd tixellu bozza li jagħmlu statwa. Statwa estetikalment tkun kera li kolli għabtit naqbad krejn u nixbida b'katina u nitfaxħa ximkien, naħbija imma twikkini qudiemi l-ħin kollu naddu quddiem ngħid illallu da min kien. Ma l-ebda sens biex jiddistingu bej artist l-istudja u liħor li jagħmilha fil-garax bħala delizzju. U din id-delużjoni nikkwantifika li l-ikbar eroj tiegħi, apparti Manuel Dimek u apparti Vassalli, Albert Laferla li rajt patafjuni ta' kitba minn tiegħu li miet qasir l-omor fl-1940, Albert Victor Laferla. Li dan kienu il-moħħ li imbotta lil-Maltin biex jibdu jiftħu l-iskejjel elementari f'Malta. Tara l-korrispondenza tiegħu tgħid imma dal-bniedem daħaq u monument mhux itwal minn ma nafx ta' min, bilkemm jafu bih in-nies, ħarġet bolla tiegħu. U li ieħor John Borch, il-botanista. Li il-botanista għandi ammirazzjoni kbir lejh, magħruf sal-lum, minn kodba li kiteb 100 sen ilu fuq il-mart tas-siġar u fuq il-kaktaj għadhom jiġu kwotati internazzjonalment sal-lum. All right, jekk tmur l-Awstralja, jekk tmur l-Istati Uniti, tmur Harvard għandhom il-kodba tiegħu, u għaw Malta ħadd ma jaf bih, dak kien beda jiġbor iż-żerrija ta' ċertu siġar li huma fis-salvaġġ. U jħawilhom l-argotti biex ikonna preservazzjoni ħajja ta' dal-organizmu li jgħidlek jekk ma nix salvaħħi xiena tispiċċa stinta. U din id-delużjoni li bl-arfin tiegħi u nkun naf li ma hemmx spirtu komuni miegħi inħossni li moħħhom xi drabi ma rridx inkun ġenerali, ma ikunu fil-ħmerijiet puerili u tara tgħid imma dan is-suġġett ta' din il-gżira tantu hekk li xi drabi ma nkunx qed nasma' fuq l-avvenimenti ta' madwari, imma nsegwi x'qed isir li lili tini l-ħobs li rrid niekol. Dik hija l-aħjar li nista' nfissirha. Għadna ma identifikajniex l-eroj tagħna min verament huma. U daw l-istatwi hemm bżonn issir xi ħaġa li ma jistux ikun noqogħdu nsemmu toroq lil nies li aħna nkunu nafu li għamlu ħsara ma nikdmu l-sienna, all right, għax inkunu qed ngħixu f'gidba. Jekk nafu lin nies li l-Maltin ħaqruhom u kien moħħhom fihom infushom, hemm bżonn li nagħmlu rievalutazzjoni ta' dak x'inhi Malta għalina. Issa ma nafx jekk taqblux miegħi imma dik l-impressjoni li nieħu jien. Għaw xi iktar mistoqsijiet biex fil-każ nagħlqu u nirringrazzjakom ħafna taraw kemm hawn xi tajt hawnhekk hawn Corazon ukoll. Corazon għandek xi żgur l-aħħar mistoqsija għalik. Mela x'ngħidilkom grazzi ħafna li segwejtu. Issa min jixtieq ikseb kopja tal-ktieb joħroġ għaw barra għaw sħabbi ta' Klab Kodba Maltin li huma ħerqanin li jiltaqgħu magħkom u wara ninżlu isfel fit-terrazzin fejn għandna xi ħaġa xi naqru u nieħdu tazzambit u ritratt flimkien mingħajr ma nidru isna Zorro. Grazzi ħafna.